Il-ġustizzja soċjali tilfet meta l-gvern ta' Roberta Bela ivvota kontra inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' John Paul Sofia. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta tkellem waqt il-Konferenza Nazzjonali dwar ġustizzja soċjali li saret fil-Parlament il-ħamis filgħodu, organizzata mix-Shadow Minister l-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli, il-Pensjonijiet u l-ġlida kontra l-faqar Ivan Bartolo. Meta ndirizza lil dawk preżenti Bernard Grech qal il-ġustizzja soċjali mhijiex suġġett iżda hija realtà li xi darba kulħadd jesperjenza f'setturi varji. Huwa saqsa kif qed issir ġustizzja soċjali meta persuna tidħol l-isptar u tqatta' 8 sigħat tistenna sodda, jew meta jkollok kawża l-qorti u l-pulizija għal darba darbtejn ma ssibx l-akkużat bil-kawża tispiċċa preskritta. Imma l-ġustizzja soċjali mhijiex suġġett, imma hija realtà. Hija realtà li n-nies kuljum aħna wkoll nesperjenzaw. Foqsma differenti, esperjenza dak il-missier li għandu tarbija ta' 6 xhur u ilu ma jara 3 xhur. Hawn Bernard Grech insista li l-ġustizzja soċjali tilfet meta l-gvern ta' Roberta Bela ivvota kontra inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' John Paul Sofia u njora l-appelli ta' Isabel Bonnici u l-poplu. Sena ilu konna qegħdin nitkellmu fuq il-ġustizzja soċjali. F'dan il-Parlament, ftit xhur wara, Isabel Bonnici kienet qed tittama illi nagħtu kasa. Dakinhar, Ministru, stajna votajna favurija, favur inkjesta pubblika. Dakinhar, m'għandniex skuża li stajna għax ippruvajna ma' kulħadd u din ma rnexxinniex. Stajna għamilniha. Imma ma għamilniex għaliex il-ġustizzja soċjali tilfet quddiem il-lejaltà lejn il-vot. Bernard Grech qal li jittama li sa konferenza oħra ma jkonniex daqshekk każijiet ta' inġustizzja soċjali mal-poplu. Intant fl-istess konferenza Shadow Minister għad-Delizzju t-Tagħlim matul il-ħajja Charles Azzopardi qal li l-ġustizzja soċjali mhix ideoloġija, flus, ekonomija jew reliġjon, iżda hija realtà li jmissu magħha n-nies. Huwa qal li qegħdin ngħixu f'pajjiż popolazzjoni li ma tiflaħx u kaġuntek għandna traffiku f'kull ħin tal-ġurnata, kif ukoll problemi fl-infrastruttura. Charles Azzopardi tenna li fil-Parlament id-deputati għandhom ikunu l-vuċi ta' dawk li jibżgħu jitkellmu, kif ukoll ta' dawk li m'għandhomx vuċi. Fl-istess avveniment kellmu wkoll persuni varji li esperjenzaw inġustizzja f'ħajjithom, fosthom persuna li m'għandix saqaf fuq rasa, persuna b'diżabilità, kif ukoll persuna nieqsa mid-dawl. Iżda l-aktar li spikka kienu l-appelli tagħhom sabiex b'mod immedjat il-gvern ta' Roberta Bela jieħu azzjoni biex verament jibda jħoss il-polz tal-poplu.